Lura f'Xarabanka din niddiskutu ma' Malcolm Sejkel u Andrew Azzopardi minn hawn u ftit ieħor jingħaqdu magħna live l-ex Prim Ministri Dr. Lawrence Gonzi u Dr. Alfred Sant. Saqsejtek qabel morna r-reklami, Malcolm, hemm dawn in-nies li inti tgħid isma' qegħdin f'nofs baħar nibgħathom lura Libja. Inti taf x'hemm il-Libja imma, taf li hemm it-tortura, taf li hemm il-gwerra. X'inti lest tibgħathom lura ġol gwerra għadu kif qal Khalid. Ma ħanejlek isma' Għarajt għan ngħidu hemm it-tortura, Libja, jew whatever x'hemm. Mhux ngħidu fatt dan fatt, hemm it-tortura. Ejwa fatt, mela għarajt mela ejja ngħidu qed naqblu sewwa, mela għandek il-pajjiżi prattikament Arab kollha u l-Afrika kollha fix-xejn iridu daw jistgħu jaqbdu jiġu fl-Ewropa. Għax fl-Ewropa biss m'hawnx tortura. Jista' jkun b'dawk in-numri xi darba di tista' tiġri. Ma jistax ikun. Apparti xi ħaġa oħra inti llum anke l-Ġermanja talbet il-NGOs tagħha għax tajjeb li ngħidu l-Ġermanja x'Unjoni Ewropea hemm illum. Kollox li trid il-Ġermanja jsir. Daw illum ordnaw l-NGOs tagħhom biex jibdew jieqfu joperaw għax daw qed jaraw issa xi trabil ġej. Aħna din issa dan li ġara ħabba l-COVID virus ħajkun hawn miljuni ta' nies bla xogħol. Diġà bdew. Malcolm, kieku m'hemmx il-virus. Malcolm, kieku m'hemmx il-virus. Kieku ma kellniex dil-problema, kont iddaħħalhom il dawk id-dajes. Le, ma ndaħħalhom jien Mela mhux il-virus il-problema. Jien in-nesnien ngħid Malta. Il-problema li ma tridhomx. Żgur li ma rridhomx. Mhux il-daw biss Malta kellna diġà problema. X'in il-problema? Dan l-argument li dejjem ikollna. Għalli x'in il-problema li daħlu da x'qed jaffettwaw lilek. Malta hawn wisq nies. Naħseb inti tiddejjaq fit-traffiku bħali. Okej, kieku Malta kienet ikbar okej, ġifieri. Kieku kienet ikbar skont x'għandu bżonn il-pajjiż, jien għaliex kif konna qegħdin inġibu eluf għaċ-cheap labor. Naħseb jiena kieku m'għandniex il-problema tal-virus bħalissa, kulħadd qed jieħu pjaċir barji iktar nadifa m'għaddhomx daqshekk fit-traffiku. Fadri, naqsu ċertu affarijiet ukoll li konna naraw fit-toroq. U l-arja maħmuġa ma kinux tort tal-immigranti. Kienu tort tal-Malti. Issa ejja nkunu fatwali. Jiena dawk l-NGOs li jmorru jipprotestaw favur ta' parsi l-ambjent. Meta fl-istess nifs jgħidulek inġibu iktar nies ġo Malta, mhumiex kredibbli. Inti businessman pereżempju Malcolm mhux ukoll ma ssibx nies biex jaħdmu. Ġifieri hawn bżonn nies biex jaħdmu. Nies għax il-popolazzjoni għandna ħin kollu bdiet tikber brata maġla ħafna. U ovvjament kellek għal numru ta' snin kienu għat jerġgħu jidħlu ħafna nies mal-gvern ċertu benefiċċji li ma jaqbillhomx dik. Allura da qabel tħanna fl-Ewropa ma konniex naħdmu Malta, kulħadd kien jaħdem, kien hawn l-overtime, kemm hawn min għadu jagħmel overtime illum. Għax inti ġibna ħafna affarijiet u di li jinċentivaw cheap labor. Issa jiena apparti jien l-iktar issue hija tal-COVID għalija. Ħanibdew nikkonkludu ta' issa kompliment kien ħanibdew nikkonkludu. Nkunu prattiċi ta' kif qalilna l-Ministru tas-Saħħa u li ġara fid-dinja kollha. Malta għandna madwar mid-ventilator. Sewwa jekk ħajkun hawn Malta bżonn mitruħ f'daqqa għax dik hija riskju li n-nies jimordu f'daqqa. Kif ġara pajjiżi oħra foldi li aħna għadna nikkontrollaw u ngħid grazzi lill-Ministru tas-Saħħa u t-tim tiegħu għax qed jagħmlu biċċa xogħol verament tajba, però jekk ħankunu aħna l-popolazzjoni ħanibqgħu ndaħlu iktar nies. Tinsewx barra minn Malta isalvaw l-ewwel minnu eta żgħira. Issa nafu li daw li ġejjin huma ta' eta żgħira. Jekk inti għadek żgħir Malcolm eżempju kieku jiena u Andrew, iċ-ċansijiet ta' kien nkunu hemm li għandna l-ewwel ma ħajnaħħu l-ventilator ovvjament ix-xjuħ tagħna qabel, imma lessin jieħdu dar riskju bħala pajjiż. L-Italja minn kamp ta' 140 immigranti illegali, 100 minnhom ġew positiv għal COVID. X'ħan nagħmlu daw? Mhux ħanaqduhom ngħidulhom għax klandestini, issa x'qiegħed hawnhekk mhux ħanejnek. Fadli rridu nkunu prattiċi jien nifhimha li kulħadd huwa nkwitat. Imma ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk u bir-rispett kollu għandna nibdew nirrispettaw il-maġġoranza tal-poplu. Kien hemm poll Voldri fuq website li żgur mhijiex kontra l-immigrazzjoni illegali, 86% tan-nies ivvotaw li ma jridux iktar klandestina Malta u qed jaqblu mal-pożizzjoni tal-gvern. Mela, għax ħajkollna nikkonkludu, ħajkonkludi Andrew. U jiddettawna x'nagħmlu u nirringrazzja l-Pulizija, id-detention officers u anke nagħmlu s-solidarjetà llum mal-Prim Ministru, il-Brigadier u dawk li ġew akkużati biqtil minn tradixxa l-Malta u l-Partit Nazzjonalista. Għax dak li għamlu. Andrew, reazzjoni tiegħek?
Ħani konkludu, Andrew, konkludi. Ma nistaqt nargumenta b'dan l-istess tona, xina qed nargumenta favur il-ħajja u Malcolm qed jargumenta favur oġġetti u laqas qishom bħala nies. Ġifieri allura ma nistgħu qatt nagħmlu. Il-verità li hemm in-nies li għandhom bżonn l-għajnuna u l-għajnuna tittingħata. U kif qal sewwa Joseph Borrell tal-Unjoni Ewropea, il-sitwazzjoni fil-Libja tant hija traġika illi tikkawża problemi kbar għal dawk in-nies li jmorru. Mela aħna rridu nibbatuhom lura. Aħna għandna nixtiequ nagħmlu l-pushback, nibatuhom lura. Ġo ħal il-mewt. U għalija dik għaliex jiena għalija nivvaluta il-ħajja hija problema kbira. Jiġifieri issa aħna rridu niddeċiedu aħna rridu ma nilagħbux bil-bżallu, aħna issa jew se niddeċiedu illi aħna inħobbu l-proxmu tagħna, li aħna solidari, li aħna nemmnu fil-valuri umani, mhux biss ta' reliġjon, fil-valuri umani. Jew nkella maħniex se nkunu qegħdin nemmnu f'dawn l-affarijiet. U r-riskju li nagħmlu hekk hija li ninsew illi id-dinja meta nitkellmu fuq charity begins at home, id-dinja hija d-dar tagħna. Dik id-dar tagħna, aħna dinja globalizzata, id-dinja hija d-dar tagħna. Tantu hekk illi l-COVID bdiet minn pajjiż ieħor saret problema tagħna. Ma nistgħux nibqgħu nirraġunaw għax dak qed jirrovinana il-mentalità insulari li aħna il-problemi li ġraw fil-foresti fl-Awstralja u f'traċedji oħrajn ambjentali li qed naraw l-impatt tagħhom fuq l-ambjent tagħna huwa li aħna dinja waħda. U jekk aħna nibqgħu nirraġunaw li charity begins at home għaliex Malta l-home se jkollna problema kbira għaliex id-dinja llum in-narrattiva tinbidel, in-narrattiva li għad-dinja tagħna. U allura min għandu bżonn, min huwa fil-periklu, min huwa fil-ħtieġa li aħna nappoġġjaw, irridu ngħinuh. Issa jew nagħmlu hekk, jew niddeċiedu li dawn in-nies laqas huma tajbin biżżejjed biex jikluhom ix-sharks. U niddeċiedu nagħmlu hekk fil-każ. Malcolm Sejkel, Andrew Azzopardi, grazzi ħafna. Għal din il-kontroversja ma trix tkun xara f'ras min qed jieħu d-deċiżjoni għax aħna faċli niddiskutu ma x'tagħmel inti jekk tkun qed tmexxi l-pajjiż fi kriżi.